Żewġ terzi tal-inizjattivi elenkati fil-programm elettorali Malta Flimkien twettqu fl-ewwel 3 snin tal-mandat tal-Gvern. Dan sostniħ il-Ministru għall-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzot Sappardi li ta' rendikont dettaljat tax-xogħol li sar matul is-sena li għaddiet b'mod partikolari fejn jitlu inizjattivi favur il-ħaddiem Malti u Awċi. Huwa qal li 60% tal-miżuri twettqu fl-aħħar 3 budgets ta' din il-leġislatura. Kellem fid-dettall dwar il-proċess ta' monitoraġġ li jsir mill-Ministeri kollha, koordinazzjoni mal-Ministeru tiegħu huma uffiċċju fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Spjega li kull xahar isiru rapporti dwar x'miżuri jkunu qed jiġu implementati u x-xogħol li jkun qatt fadal isir fuq l-implementazzjoni ta' miżuri oħra. Dr. Zrinzot Sappardi elenka numru ta' miżuri li twettqu f'dawn it-3 snin fosthom it-twaqqif tal-Project Green li matul is-sena li għaddiet wettqet 16 il-proġett ta' spazji miftuħa, it-tnaqqis fl-income tax, iż-żieda fil-paga minima, l-iskema stabilità u l-inizjattiva żomm tarmix fost oħrajn. Semma kif l-Awtorità tal-Artijiet identifikat artijiet tal-Gvern tajba għall-bini li flok inbijaw qed jinbidlu fi spazji miftuħa. Qal li tul dawn it-3 snin twettqu bosta miżuri bris il-ħaddiema, il-familji, iż-żgħażagħ u l-anzjani. Fost l-oħrajn żiedet il-paga minima u ddaħħal il-prinċipju li ħlas ugwali għall-istess xogħol isir anke fil-privat. Semma kif GSTs il-Family Leave urġenti għal 32 siegħa filwaqt li għal 33,000 ħaddiema ta' ċivil ġie ffirmat l-aqwa ftehim kollettiv li qal qatt kellhom. Semma tnaqqis fl-income tax li qal ħallit 140 miljun euro jintefqu fil-bwiet tal-ħaddiema Maltin u żieda ta' 250 euro oħra fi-Children's Allowance, wieda li qal twettqet fl-ewwel 3 snin u żdiedet b'aktar minn dak li kien imwiegħed. Irrefera wkoll għal wieda elettorali li l-Gvern ikompli jżomm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija nefqa ta' 930 miljun euro f'sussidji biex il-prezzijiet tal-enerġija, inkluż dawl, ilma u petrol, diesel u gas jinżammu fl-istess livelli kienu snin ilu. Semma wkoll numru ta' riformi b'enfasi fuq is-settur tal-kostruzzjoni. Miżuri illi implementajna il-kollu ma maħsuba biex ikollna pajjiż li jibqa' joħloq ix-xogħol, ikollna aktar tkabbir ekonomiku iżda fuq kollox li naraw li ġiet jasal għand kulħadd. Argumenta li għad fadal xi jsir iżda sostna li l-progress li sar fl-ewwel tas-snin tal-leġislatura jwitti triq għall-implementazzjoni tal-bqija tal-inizjattivi fis-sentejn li qatt fadal.